L-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenek huwa konxju li l-vettura Honda CVR li xtara jumejn qabel l-elezzjoni ġenerali tiswa aktar minn 2000 euro. Dan minkejja li fl-aħħar jiem iddefenda l-prezz li bih akkwista dik li kienet it-tieni karozza tiegħu bħala Ministru. Ma' One News Tonio Fenek qal li dak li ħallas għall-karozza li qed nuru filmat tagħha l-ewwel darba ma kienx miżeru. Il-fatt jiġifieri tixtrija inqas minn 2000 euro meta oriġinarjament dik karozza kienet 25,000. Deċidejt. Ma skużi ta' 9 snin qabel, inti il-valur jibqa' l-istess. Iżda għada il-ħadd il-ġurnal kulħadd mistenni jippubblika provi li juru li anka Tonio Fenek innifsu jaf li l-karozza tiswa ferm aktar minn kemm akkwista u fl-2013 u dan illum 3 snin wara. Fl-aħħar jiem One News irrapporta kif anka skont il-ktieb li jużaw il-kumpaniji tal-assigurazzjoni din il-karozza għada tiswa ferm iktar minn 2000 euro sal-lum il-ġurnata. L-aħbar dwar din il-karozza mhux biss ġabet kritika minħabba l-prezz li ħallas Fenek, iżda wkoll minħabba l-jum meta ttieħdet id-deċiżjoni, xi ħaġa li fiha Fenek ukoll ma sab xejn ħażin. Aċċettabbli għalik jiġifieri. Mhux aċċettabbli, kont integru ħafna f'dak li għamilt.